il-Maltin igawdu minn stat ta' saħħa tajjeb huma fost l-aktar li jgħixu fit-tul fost iċ-ċittadini kollha tal-Unjoni Ewropea. Dan ħareġ minn rapport Ewropew ppubblikat l-Erbgħa imsejjaħ State of Health in the EU li janalizza l-istat ta' saħħa f'Malta matul is-sena 2019. Ir-rapport jinnota t-titjib li sar fis-sistema tas-saħħa f'pajjiżna tul l-aħħar snin li wassal biex naqset ir-rata tal-imwiet minħabba affarijiet li jistgħu jiġu infejqa fosthom mars tal-qalb u ċertu tipi ta' kanċer. Ir-rapport jelenka wkoll iż-żieda fin-nefqa tal-gvern fis-settur tas-saħħa li waslet biex jittieħdu diversi miżuri innovattivi fis-settur bħall-introduzzjoni tar-robotika waqt l-operazzjonijiet. Ġiet innotata wkoll iż-żieda fir-riżors uman f'numru ta' setturi tas-saħħa bħal tobba u infermiera. Dan fost l-oħrajn b'riformi fl-edukazzjoni, żieda fl-opportunitajiet ta' studju u titjib fil-kondizzjonijiet tax-xogħol. Dan ir-rapport jikkonferma statistiċi Ewropej li raw titjib fir-rata ta' fejqan ta' persuni morda bil-kanċer, b'mod partikolari kanċer tas-sider. Bħalma f'numru ta' pajjiżi oħra, l-obeżità hija sfida ewlenija. Anki f'Malta, pajjiżna għandu l-ogħla rata ta' obeżità Ewropea. Fil-fatt, aktar minn kwart tal-adulti f'Malta u terz taż-żgħażagħ ta' 15-il sena huma obeżi. Fatturi oħra ta' tħassib huma l-konsum tal-alkoħol li qed jiżdied fost iż-żgħażagħ għalkemm huwa anqas mill-medja Ewropea u r-rata ta' titjib li hija kemm xejn ogħla mill-medja fl-Unjoni Ewropea. Ir-rapport Ewropew sab ukoll li n-nuqqas ta' teħid ta' teqin hija sfida fl-Ewropa kollha li tista' tiġi indirizzata b'aktar għarfien u informazzjoni mingħand il-professjonisti tas-saħħa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.